Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-bank APS nieda l-APS Green Term Deposit, prodott ġdid fejn id-depożiti tal-klijenti ser jintużaw biss biex jifinanzjaw proġetti favur l-ambjent u għal self ekoloġiku lill-kumpaniji. Id-depożiti ser ikunu għal termini fissi sa' 5 snin u għandhom jibbenefikaw minn rati ta' immax kompetittivi. Din l-inaugurazzjoni saret mill-kap eżekuttiv tal-Bank Marcel Kassar u mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent u l-Intrapriża Mirjam Dalli. Is-Sur Kassar qal li l-bank joffri prodotti finanzjari sostenibbli u li huma konformi mal-istrateġija dwar l-ambjent, is-soċjal u l-governanza. Żied jgħid li dan il-prodotti kompli jibni ma' reputazzjoni tal-bank illi joffri prodotti innovattivi. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-APS qiegħed kontinwament josserva u jimxi mal-għanijiet tal-pajjiż u l-Gvern sabiex tinkiseb ekonomija ħadra fl-iqsar żmien possibbli. Huwa ta' sodisfazzjon li nara bank bħall-APS li qed jillonċja prodott li ser ikun qed jilħaq lil kulħadd rilevanti minn jekk persuna għandix ammont ta' flus x'tiddepożita jew inqas. Naħseb li b'dan il-mod inkunu verament qegħdin ninvolvu lill-komunità kollha kemm hi għaliex wara kollox din hija tranzizzjoni ta' pajjiż sħiħ kollu kemm hu li jinvolvi s-settur finanzjarju, li jinvolvi l-komunità tal-businesses, però jinvolvi lil kull wieħed waħda minnha. Għal aktar informazzjoni dwar dan il-prodott wieħed jista' jżur is-sit apsbank.com.mt.